Impressjoni artistika u animat tal-bini tal-qorti turi kif se tkun il-binja meta jitlesta il-proġett tal-qorti ġdida f'Għawdex. Il-proġett b'investiment ta' 5 miljun euro u propost li jsir bejn ir-Rabat u x-Xewkija li b'dik li kienet il-fabbrika tal-ħalib u l-kumpanija Arestu. Il-qorti l-ġdida li se jkollha 5 awli se tkun aċċessibbli b'mod faċli u f'post ċentrali. Il-binja se tagħmel parti wkoll minn riġenerazzjoni taż-żona kollha li se titlob rilokazzjoni tal-faċilitajiet eżistenti għal bnadi oħra biex iż-żona tkun irriġenerata u tkun kompatibbli mal-proġett tal-qorti. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għal Għawdex Ġustin Karwana ħabret proċess ta' konsultazzjoni fuq is-sit il-ġdid wara l-istudji ġeoloġiċi dettaljati li saru fuq is-sit li fuq kellet tinbena l-qorti ġdida fir-Rabat ikkonfermaw li proġett daqstant kbir ma setax isseħħ fis-sit propost minħabba difett fil-blat li kien se jkun ta' periklu reali il-ħin kollu. Għalhekk il-konsultazzjoni pubblika dwar sit alternattiv biex possibilment ikun jista' wkoll anke jsir il-proġett tal-Qorti ta' Għawdex possibilment ukoll anke fl-iqsar żmien possibbli. Il-Ministru għal Għawdex Ġustin Karwana spjegat kif is-sit oriġinali kien identifikat iktar minn 15-il sena ilu, għalet l-ewwel sħarriġ fuq il-post sar fl-2001 u mal-ewwel ġew identifikati nuqqasijiet strutturali. Il-perit Mario Cordina mid-Direttorat tal-Proġetti u Żvilupp fiħdan il-Ministeru għal Għawdex spjega kif is-sit propost oriġinarjament bħalissa jaqdi il-funzjoni ta' parkeġġ pubbliku. Il-perit Cordina qal li l-binja tal-qorti l-ġdida kellha ssir fuq parkeġġ u mifrux fuq 5 solari. Għalli dan il-bini kien se jitlob skavar fil-fond biex jinbnew pedamenti sodi li fuqhom kellha tistrih il-binja. Madankollu dan il-proċess twaqqaf wara li rriżulta tifett fil-blat li kien se jkun periklu reali il-ħin kollu. Quddiem din l-isfida il-Ministeru għal Għawdex qabbad esperti biex jidentifikaw sit ieħor fejn jista' jsir dan il-proġett importanti għal Għawdex. Il-Ministru għal Għawdex qalet li nħsibbu li l-qorti kollha 5 awli u l-car park jinbena taħt il-pjazza li takkumpanja l-qrati u mhux taħt il-qorti direttament minħabba aktar riskju ta' sigurtà.